Atalanta xejn Inter xejn. Fil-fema tiegħi naħseb li kienet logħba ta' draw, logħba fej sfortunatament rajna riżultat ġust li kien hemm diversi fatturi il għaliex dan ir-riżultat wasal. Fattur Atalanta kien hemm fil-ferma tiegħi il-fatt li anke huma ma tantx kellhom players disponibbli minħabba li kien hemm diversi każi ta' Covid. Fattur Inter naħseb il-121 minuta tas Super Cup għamlu tagħhom il għaliex nistqar illi ma rajniex l-Inter illi rajna s-soltu. M'hemmx tagħmel, jiġifieri biss naħseb li wkoll il-protagonisti ewlenin ta' din il-logħba kienu żewġ goalers. Handanovic u Musso illi it-tnej konfermaw li huma żewġ goalkeepers ta' stoffa bid-diversi saves illi ġabu u li ddeċidew fil-ferma tiegħi l-logħba għal riżultat ta' xejn b'xejn. Naħseb li kelli però nażel l-aqwa plejer tal-logħba żgur li l-vot intieħ Samir Handanovic għaliex illum għamel iżjed saves milli għamel Musso li fil-ferma tiegħi kienu deċiżivi biex il-logħba spiċċat b'dan ir-riżultat. Ovvjament issa l-ballun imur f'saqaj il-Milan illi għada mistennija jirbħu kontra l-Ispezja u jitilgħu l-ewwel għalkemm ma rridux ninsew l-ewwel qabel kollox il-fatt li l-Inter qatt irridu nirkupraw dik il-logħba mal-Bologna u mbagħad il-logħba li jien ġo minn issa nqis bħala kruċjali jekk mhux deċiżiva l-andament tal-kampjonat id-derbi fis-6 ta' frar. Imma nitkellmu fuq dik il-logħba xi punti ewlenin nixtaq ngħaddi rigward dan il-konfront li kemm rajna. Il-lineup qabilt miegħu għall-ewwel, jiġifieri Sanchez kien ħaqqu jibda, Devri kien kemm xejn ġej minn wirjiet diżappuntanti għal daqstant naħseb illi Inzaghi jagħmel sew li serħu l-Apil D'Ambrosio u li kellu logħba tajba u kważi wkoll wasal biex jiskurja fl-aħħar u l-Skriniar bħala la difensur ċentrali fejn jilgħab Devri. Jiġifieri naħseb li bħala replacements il-tnej li huma kienu tajbin għal minn dak li rajt fil-logħba. Plejer li kien naqgħod diżappuntat illum Dzeko tilef ballun li naħseb sta jiskurja. Jiġifieri ma tantx rajtu effettiv minn daqshekk il-Bosniak. Mill-bqija mhux li hemm ħafna iżjed xi żżid fuq din il-logħba għajr li nerġa' ntenni li kien riżultat ġust. Issa nistennew u naraw ser jiġri fil-logħbit li jmiss. Ħarsit nessa tmur fuq il-logħba tal-Koppa Italja ta' nhar l-erbgħa kontra l-Empoli illi għalkemm forsi nistennew diversi players ġodda jidħlu bħal Radu, Vesino, Ranocchia, qed insemmi players li jistgħu jilagħbu din il-logħba, Di Marco, xorta waħda hija logħba importanti il għaliex jiena nemmen illi fil-Koppa Italjana fejn avvanzaw ukoll. Imbagħad fil-kampjonat misnassibt kontra l-Venezja. Għalissa naħseb li nista' nqafaw dak li kelli ngħid għattu għal-lejla, komplu nkitbu fuq il-paġna tal-Kamra Sportiva sew fuq Facebook, sew fuq YouTube għal iżjed kontenut, sew viżwali kif ukoll miktub bejn għada u tlieta noħorġu il-rapporti u l-opinjonijiet tagħna fuq il-Premier League u s-Serje A, Mark Xkembri jkompli jaġġornana fuq l-African Nations Cup. U dan il-video jekk ilħaqtuh minn issa dal-waqt ikun fuq YouTube voldri tistgħu tarawh minn hemmhekk. Kif testu minn dan kollu, bħalma dejjem nidilkom ħamlu li xjaten tridu. Il-lejli tajjeb ħbieb u niltaqgħu nhar l-erbgħa wara l-logħba Inter Empoli.